Michael Charles Muscat, anzjan li joqgħod Birżebbuġa, tressaq il-Qorti u kien akkużat b'sensiela ta' reati direttament marbuta ma' abbuż sesswali ta' tfal. Michael Charles Muscat li għandu 74 sena kien akkużat li abbuża sesswalment minn tifel li ħallas tifel ieħor għal sess orali u li pinġa tfal f'pożizzjonijiet kompromettenti fil-kumpanija ta' adulti. Il-prosekuzzjoni fissret il-maġistrat li Michael Charles Muscat kien diġà serva sentenzi ta' priġunerija marbuta ma' akkużi simili ta' abbuż ta' tfal. Jirriżultaw wkoll l-anzjan tal-impinġi meta kienet jiskonta sentenza ta' 6 snin priġunerija fil-ħabs ta' Kordin. Il-prosekuzzjoni fissret li l-Qorti wkoll li madankollu jirriżulta li darba ħareġ mill-ħabs Michael Charles Muscat beda jpinġi xejni ta' tfal ikollhom sess ma' adulti. Hawnhekk il-prosekuzzjoni ppreżentat fil-Qorti għadd ta' tpinġijiet magħmula mill-istess akkużat flimkien ma' video recordings li jmorru lura sa minn Awwissu tas-sena l-oħra. Jirriżultaw wkoll il-prosekuzzjoni li l-istess anzjan ħallas tifel ta' 13-il sena biex ikollu sess orali miegħu. Michael Charles Muscat bil-wifqa wara li sbarra fil-Qorti ma kontestax l-arrest tiegħu u mistoqsi xi jwieġeb għall-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu u ammett taħtijietu. Mistoqsi jekk u missieru kienux għadhom ħajjin, l-akkużat wieġeb li ma kienx jaf jekk għadhomx ħajjin u jekk huma ħajjin fejn qegħdin. Il-każ fil-Qorti kien aġġornat għat 13 ta' Settembru li ġej.